Pa, mux ħajr tuża l-calculator. Biex nagħmel kontijiet m'għandi bżonn calculator jien. Tiftakar meta konna hemmhekk il-mezz u konna nagħmellek il-problems kollha? Ta' żgur li niftakar. Naħseb tiftakar ukoll li kont inġib l-answers kollha tajbin jiena. Ekku. Mingħajr ma kont nuża calculator kollox tajjeb kien ikun. Ta' żgur, jekk kont tara l-answers kollha minn qabel. Ħalli tiffa. Zibt kappelli ġik illum ġew. Nispiċċaw bliebes. U ħallik mill-kontijiet ħaġib ftit kafe. Grazzi ke. Isma' ġew kont qed naħseb. Min jaf kieku ngħidu lil Hook George jiġi jikolanna. Hija George? Ma tafx kif inhu dak inti. Ftit inkun naf minna ma niltaqgħu xi sena. Skwasu. Ma tortija li kulħadd imħabbat. Ikolli ngħid din tat-taħbit. Skuża tajba ġew. Skuża xejn, il-verità ngħidlek. Il-verità hi li ma tantx tagħmel sforz biex tagħmel kuntatt ma' Hook ġew. Ma tafx kif jien dejjem għaddej gazda ma taranix. Skużi u aktar skużi. Ikolli ngħid li tagħmel kuntatt ma' Hook mhijiex priorità għalik ġew. L-importanti għalik ix-xogħol u l-interessi tiegħek, l-aħbarijiet, l-sports, il-gazzetta, dawk jiġu l-ewwel għalik. Imma li tagħmel kuntatt ma' Hook, l-unika Hook li għandek. Ma nafx għalfejn tkellimni hekk. Għax ma niflaħx aktar, narak tgħix fid-dinja tiegħek biss. X'dinja hi? Taf li anke meta Hook kellu każ il-qorti, lanqas biss ċempiltlu biex tara jekk kellux bżonn xi ħaġa. Tarax ma nċempillu biex jaħseb ċempiltlu biex nakwista xi biċċart milli wirtet martu ma tarax mhux hekk nitpawlu. Karatteristika tiegħek diġew li meta tiġi darek mal-ħajt taqa' għas-soltu skużi. Min jaf, forsi dakinhar George kellu bżonn il xi ħadd jagħmillu ftit kuraġġ jew jagħtih xi parir. Dan int ma miltux u ħallejtu jaqdef waħdu. Hija kbir biżejjed u jaf x'għandu jagħmel. Imma min jaf jekk kellux bżonn xi ħaġa dakinhar. Kull ma tafu li għandek Hook jismu George imma ma taf xejn dwaru. Meta sa tammetti jgħid li tista' tagħti aktar lill-oħrajn. Mhux faċli tagħti mingħajr ma tistenna xejn lura. Jekk irnexxielek tagħmel dan, ikollok sodisfazzjon kbir u mertu quddiem Alla. Mill-Evanġelu ta' San Mark. U jallimhom Ġesu qal: iftħu għajnejkom mill-kittiba li jħobbu jduru mat-toroq bil-bisi twal, jixtiequ min isellmilhom fil-pjazzezz u fis-sinagogi joqogħdu fis-siġijiet ta' quddiem u fil-postijiet ewlenin fil-pranzijiet, iberbqu ġid ir-romol u mbagħad għal-wiċċ in-nies idumu ħafna jitolbu, dawn jieħdu kundanna aktar ibsa. Kien qiegħed biswiet it-teżor, iħares u jara xi flus jitfgħu in-nies fit-teżor. Bosta onja bdew jitfgħu ħafna. Resqet waħda armla fqira u tefet biċtejn żgħar, jiġifieri xi 3 ħabbiet. U sejjaħ id-dixxipli tiegħu u qalilhom: tassew ngħidilkom li din l-armla fqira tefgħet iktar minn dawk kollha li tefgħu fit-teżor, għax dawk kollha tefgħu miż-żejjed tagħhom, imma hi fil-faqar tagħha tefet kull ma kellha, dak kollu li kellha biex tgħix. Smajnieh il-Vanġelu jirrekkonta l-onja fit-tempju jitfaw il-kontribuzzjoni tagħhom fit-teżor tat-tempju. Imma jekk teżamina sew is-sitwazzjoni tinduna illi daw l-onja ma kinux qed jagħtu imma kienu qed jixtru. Kienu qed jixtru l-unur tagħhom u l-prestiġju. Għaliex? Għaliex dak li kienu qed jitfaw fit-teżor tat-tempju quddiem kulħadd juru kemm qed jitfaw, kienu qed jagħmluh biex ta' madwarhom jgħidu ara kemm huma ġenerużi, ara kemm huma qalbhom tajba, ara kemm huma nies tajba, kemm josservaw għal-liġi, kemm jgħixuha ir-reliġjon. Mela mhux tagħti kont t'akkwista. Mhux tagħti kontribuzzjoni kont tixtri. Tixtri l-unur, il-prestiġju u l-istima tan-nies. Kemm hu diffiċli li tagħti xi ħaġa
u ma tistenna xejn lura. Kemm hu diffiċli li tagħmel karità, jiġifieri tagħmilha għal Alla u għal Alla biss, diżinteressatament. Imma meta jirnexxilek tagħmel hekk, u ma jirnexxilekx jekk ma jkunx hemm il-kelma t'Alla li tiftaħlek moħħok u tiftaħlek qalbek u tinkoraġġik biex tagħmilha il-karità pura. Meta jirnexxilek tagħmilha, inti jkollok mertu quddiem Alla u dan tinduna bih għaliex f'qalbek tħoss sodisfazzjon kbir. Ejjew naraw kemm għandna okkażjonijiet fil-ħajja, ibda mill-familja u spiċċa fuq il-post tax-xogħol, tista' anke tgħaddi mill-parroċċa, mill-knisja, fejn inti tista' tagħmel xi ħaġa mingħajr ma tistenna il-ħlas lura għaliha. Allura tkun qed tagħmel verament karità. Bħala parti miż-żjara pastorali fiż-Żejtun li bdiet illum, il-ġimgħa d-dieħla l-Arċisqof Pawlu Cremona se jkollu numru ta' laqat fost oħrajn ma' tfal li jattendu l-katekiżmu mal-katekisti, maż-żgħażagħ u ma' dawk fil-kunsilli u l-kummissjonijiet tal-parroċċa. Nhar l-Erbgħa filgħaxija l-Arċisqof se jinawgura t-tielet dar għal persuni b'diżabilità fiż-Żejtun, dar Jean Vanier. F'Għawdex minn għada filgħaxija sa nhar il-ġimgħa se jiġi organizzat irtir għas-saċerdoti. Dan se jitmexxa minn Patri Marcello Girlando u se jinżamm f'dar Manresa. Nhar it-tlieta l-Kummissjoni Żgħażagħ tad-Dijoċeżi ta' Għawdex se tmexxi l-laqgħa għaż-żgħażagħ Ħawċin li jistudjaw jew jaħdmu Malta. Il-laqgħa se ssir fil-Kappella tal-Università fis-7:15 ta' filgħaxija. Il-kelliem se jkun John Pridmer, ex-gangster minn Londra li llum idur id-dinja jagħti l-esperjenza tal-konverżjoni tiegħu. Studenti universitarji oħra huma mistiedna. Għal aktar informazzjoni dwar dak li qed jiġri fil-Knisja, żur is-sit www.maltadiocese.org. You're everlasting, you never change.